Joseph Scicluna li qed ikun akkużat bl-attentat taqtil ta' Mark Farrugia u li bħalissa brabta mal-istess każ jinsab għaddej ġuri sostna li huwa spara lil Farrugia biex jiddefendi lilu nnifsu. Il-każ seħ lura fl-2018 u Scicluna tkun akkużat li kkawża ġrieħi gravi li kien f'pussess ta' arma tan-nar u li ma kellux permess tal-pulizija. Wara li sar l-aċċess fuq il-post fejn sar ir-reat il-ħamis filgħodu kien imiss li Scicluna jixed fil-qorti. U spjega li dakinhar tkellem mal-vittma waqt li ltaqa' miegħu u miexi lejn l-alqa u għafżaħ biex joqgħod attent fejn jispara għax kienet jagħmel ħsara lil pajpijiet tal-ilma tiegħu. Wara li ddiskutew suġġetti oħrajn u l-imputat ġie biex jitlaq, mill-ġdid fakru biex joqgħod attent fejn jispara u kien hemm li Farrugia beda jgħajjad u saħansitra beda jipponta s-senter tal-kaċċa lejh. Hemmhekk Scicluna spjega li tadaqqa lil Farrugia b'marloġġ bil-vittma jirritalja u jtieħ daqqa ta' pon f'għajnejh. Dak il-ħin Scicluna waqa' mal-art ma' ġenb is-senter ta' Farrugia u spjega li l-vittma kienet jipprova jirbaħ l-arma tiegħu lura. Madankollu Scicluna spara lejn il-vittma li tilaq jiġri lejn missieru. Minn hemm l-imputat spjega li mar lura d-dar u qal lil-martu b'dak li kien ġara sakemm ftit wara rċieva telefonata mill-Assa tar-Rabat biex jiġi interrogat. U spjega li waqt l-interrogazzjoni qal li ma kienx fuq is-sit li seħħ ir-reat fuq suġġeriment tal-avukat li kellu. Madankollu qabel temm ix-xhieda tiegħu sostna li meta tkellem ma' avukat ieħor, jiġifieri Artur Azzoppardi, dan qallu biex jgħid il-verità. Fuq din id-dikjerazzjoni il-prosekuzzjoni talbet biex l-avukat li kellu Scicluna jittella jixed biex iwieġeb għad-dikjerazzjonijiet tal-imputat. L-imħallef Consuelo Xeri Herrera ma laqgħetx din it-talba għabbażi ta' sigriet professjonali. L-imħallef Mark Simjana ma sab ebda bażi għal kawża kostituzzjonali li fetħu Keith Kembri u Konrad Mizzi fost oħrajn. Dan brabta mal-ordni ta' friżar u sekwestru imposti fuqhom fejn allegaw ksur fid-drittijiet tagħhom, fosthom dik tal-Equality of Arms. Fi-sentenza tiegħu l-imħallef Simjana spjega li ma ġiex ipprovat li l-akkużati sofrew jew se jsofru minn ksur ta' drittijiet tagħhom. Filwaqt li l-imħallef ċaħat l-argument tad-difiża sostna li talba l-varjazzjoni tal-ammonti tista' ssir fi kwalunkwe stadju. Minn barra x'Kembri u Mizzi f'din il-kawża kien ukoll Karl Cini, Brian Tonna, David Meli, Mario Victor Gatt, Clarence John Conger Thompson u l-kumpaniji li jirrappreżentaw. Sa dan it-tant hu mifhum li l-imputati fil-kawża tal-Vitals mistennija jappellaw minn din id-deċiżjoni.